Net FM żanżan il-libsa tiegħu minn dalgħodu hekk kif bdiet l-iskeda l-ġdida tal-istazzjon tar-radju. Is-26 sena esperjenza ta' Radio 101 se jservu biex jiġġedded dan l-istazzjon u jimmodernizza żminijiet tal-lum. It-2 ta' Lulju kienet ġurnata pożittiva għall-istudios ta' Net FM hekk kif dan l-eżerċizzju ta' tiġdid intlaqa' sew mis-semmija. L-iskeda żżanżnet permezz tal-breakfast show Wake Up Call flimkien ma' Janet, Dylan u Ron. Il-programmi ta' mużika Miley Montezin u Martin Sapiano żammew posthom fl-iskeda l-ġdida u magħhom se jingħaqdu għatta preżentaturi oħra bħal Stephanie Kirkop u Rodrik Vella. Ma tonqosx ukoll id-diskussjoni mas-semmija ta' Net FM dwar dak li jolqot lil poplu Malti direttament ma' Dulcima Aquilina u Jerome Caruana Cilja. Il-Kamra tal-Aħbarijiet żiedet l-impenn tagħha lejn is-semmija ta' Net FM permezz ta' news alert kull nofsija mit-8:30 ta' filgħodu u 3 bulettini tal-aħbarijiet fis-7 ta' filgħodu, f'nofsinhar u fis-6 ta' filgħaxija. Wieħed jista' jżur il-Facebook page il-ġdida ta' Net FM biex iżomm ruħu aġġornat dwar l-iskeda l-ġdida u l-kompetizzjonijiet fuq dan l-istazzjon.